Tnieda dokument għal konsultazzjoni pubblika dwar l-edukazzjoni bikrija li tiffoka fuq tfal sa mit-twelid sal-età ta' 7 snin. F'ċentru għal-ħarsien ta' tfal fil-Gżira Awċija, il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana spjegat li l-Ministeru qed jaspira li jintroduċi aktar servizzi li jilħqu l-bżonnijiet ta' tfal u tal-familji fis-soċjetà tal-lum. Dr. Jacqueline Van Her, direttur fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, spjegat li dak li jiġri fi snin bikrin iħalli impatt fuq il-ħajja tal-bniedem, is-soċjetà, l-ambjent u anki l-ekonomija. Għall-ewwel darba se jkollna qafas li se jkopri b'mod sħiħ minn 0 sa 7 snin. Illi ovvjament fuq mbagħad se tkompli tibni l-edukazzjoni primarja u sekondarja. Fil-qofol tad-dokument hemm il-ħsibijiet ta' ċkejknin infushom. Morna fiċ-child care centers, morna fl-iskejjel biex nisimgħu it-tfal kemm anka minn eta żgħira fil-kindergarten, fil-year 1 u l-year 2 biex nisimgħu huma x'għandhom x'jgħidulna fuq il-miri li hemm proposti f'dan id-dokument. Il-proposti fid-dokument huma msejsa fuq il-qafas ta' kwalità kif propost mill-Kummissjoni Ewropea. Il-Ministru Justin Caruana qalet li huwa importanti li kulħadd isemma' leħnu. Qed nimmiraw lejn servizzi iktar kwalitattivi illi nilħqu l-bżonnijiet ta' tfal tagħna, tal-familji tagħna, tas-soċjetà tagħna. Għalhekk importanti li f'dan il-proċess ta' konsultazzjoni ikun hemm l-input kemm jista' jkun ta' kulħadd. Id-dokument jinsab fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru tal-Edukazzjoni.